Gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jimplementa sistema ta' trasport tal-massa mingħajr binarji, sistema bl-aħħar teknoloġija magħrufa bħala trackless tram. Hekk kif issa ġie mniedi l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista b'viżjoni għal Malta ħarġu dettalji dwar il-proposti li qed jagħmel Bernard Grech għat-trasport tal-massa, viżjoni li tibda ssolvi l-problema tat-trasport pubbliku u traffiku f'Malta. Is-sistema ta' tram hi proposta li tgħaddi minn toroq arterjali u distributorji permezz ta' korsiji riservati, permezz ta' użu aħjar u aktar għaqli tal-ispazju tat-toroq se jiġi żgurat li din is-sistema tkun veloċi u effiċjenti. B'mod parallel se tkun implementata sistema ta' trasport pubbliku li tuża karozzi tal-linja jew tipi oħra ta' vetturi biex tiżgura konnessjonijiet aħjar bejn żoni residenzjali, ċentri kummerċjali, portijiet u żoni importanti oħra f'pajjiżna. Is-sistema ta' trasport tal-massa proposta mill-Partit Nazzjonalista ser tipprovdi alternattiva raġonevoli, tangibbli u effettiva għal vettura privata u fl-istess ħin tiżgura li l-implementazzjoni ta' din il-proposta ssir fi żmien ftit xhur billi inizjalment jiġu indirizzati l-prijoritajiet tar-rotot kollha u s-sinjali neċessarji biex progressivament tiġi introdotta sistema li qed tiġi proposta. Din is-sistema se żżid il-kapaċità tat-toroq billi aktar nies u servizzi se jkunu jistgħu jivvjaġġaw b'inqas vetturi u b'hekk ittejjeb il-kwalità tal-arja, il-mobilità u l-kwalità tal-ħajja fil-lokalitajiet tagħna. Gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista ser jibni wkoll netwerk ta' toroq taħt l-art biex jindirizzaw il-problema tal-konġestjoni ta' traffiku minn Eruqa, filwaqt li jinħolqu aktar spazji pubbliċi u jitjieb l-aċċess sigur għat-toroq miċ-ċiklisti. Dan fil-waqt li se jkunu inċentivati in-negozji li jipprovdu servizzi li jadottaw miżuri intiżi biex inaqsu l-konġestjoni u jresqu aktar nies lejn l-użu ta' trasport pubbliku. Gvern immexxi minn Bernard Grech se jniedu wkoll programm nazzjonali li jimmira lejn l-inċentivar u l-iffaċilitar tal-użu tar-rota bħala mezz regolari ta' trasport, bil-mira li fi żmien 5 snin madwar 10% tal-vjaġġi f'pajjiżna isiru permezz tar-rota.